Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo ħabbar it-tnedija ta' proġett nazzjonali bit-tema Inżommu Nadif flimkien li permessi għaw id-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni se tkun edha taħdem jitfit ma' 6 entitajiet pubbliċi oħrajn biex jindirizzaw in-neċessitajiet bażiċi f'żoni residenzjali f'pajjiżna. Dawn in-neċessitajiet jinkludu manutenzjoni ta' tappieri tal-ilma, bdil ta' puzzut u tabelli ta' toroq, manutenzjoni ta' pavimentar u amara ta' toroq, zeba tal-linji ta' toroq, zeba tal-amara ta' toroq, knis u tuħ ta' ħaxix selvaġġ, tindif ta' kalverts u ħasil ta' toroq fost oħrajn. L-entitajiet involuti ma' diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni u ma' Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi, l-Aġenzija għal Reġenerazzjoni ta' Żoni Turistiċi, Infrastructure Malta, Transport Malta u l-Korporazzjoni għas Servizzi tal-Ilma u l-Ene Malta. Il-proġett se jemmarka investiment rekord ta' 5.2 miljun euro f'apparat teknoloġiku ambjentali biħsib li jtejjeb bil-kbir l-effiċjenza u rapidità fi xogħlijiet li jsiru minn Clean Malta. Il-kampanja wkoll se tkun qed tippromovi kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Id-detalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo fil-preżenza tas-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għat-Turizmu Anthony Gatt, id-Direttur Ġenerali ta' Clean Malta Ramon De Guara, rappreżentanti ta' entitajiet pubbliċi u l-imsieħba soċjali. Mal-mikrofonu ta' wan il-Ministru Bartolo stqar li lan ta' dan il-proġettu li għatu jeduka iżda fuq kollox li jkollna pajjiż isbaħ u aktar nadif kemm għal Maltin u l-Awċin kif ukoll għat-turisti li jżuruna. U grazzi għal-ħaddiema, grazzi għall-investiment li qegħdin nagħmlu f'dan il-qasam juri li qegħdin impoġġu fuq netta l-aġenda tagħna l-indafa pubblika sabiex bekk naraw li pajjiżna verament ikompli jimxi l-qudiem u jikseb is-suċċess. Biex tissaħħaħ l-importanza tal-indafa pubblika mas-soċjetà Maltija u Awċija, dan il-proġett nazzjonali se jinvolvi wkoll kampanja edukattiva u soċjali mal-Gżejjer Maltin permezz tal-karattru xummiemu.